Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Missier Qaddis bil-qawwa tal-isem ta' Ġesu nirringrazzjawk tal-li ġbartna fl-imkien biex nisimgħu il-kelma ta' ibnek il-għażiż. Imlina bl-Ispiritu Qaddis tiegħek biex din il-kelma tinżel dejjem fil-fond tal-qalb tagħna u bl-istess qawwa tal-Ispiritu tixxettel, tikber u tagħmel il-frott fina. Dan nitolbuh biex bħajjitna nagħtu glorja lilek. Dan nitolbuh biex nagħtu glorja lill-Ibnek u lill-Ispiritu, issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Sammarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakobb kien ta' lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakobb. Kien għall-ħabta tas-sitzija u Ġesu għajjien kif kien bil-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Sammarija timla l-ilma. Ġesu għalilha: "Għatini nixrob." Id-dixxipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Sammarija qaltlu: "Kif? Inti ludi u titlob lili, Sammaritana, biex nagħtik tixrob?" Qaltlu hekk għax il-lud ma jitħaltux mas-Sammaritani. Ġesu weġġibha: "Kieku kont taf id-don ta' Alla u min hu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj." Qaltlu l-mara: "Sinjur, minejn se nġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma' għandek u l-bir huwa fond? Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakobb li tagħna dan il-bir, li minnu xorob hu u wliedu u l-imrieħel tiegħu?" Weġġibha Ġesu: "Kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih il-għaġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem." Qaltlu l-mara: "Għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix il-għaġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawnhekk nimla l-ilma." Għalilha Ġesu: "Mur sejjaħ lil żewġek u erġa' ejja hawn." Weġġbitu l-mara: "Ma għandix żewġi." Għalilha Ġesu: "Sewwa għedt, ma għandix żewġi. Inti żżewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek." Sewwa weġibt.
Qaltlu il-mara, int profeta, Sinjur, milli qiegħed nara, missirijietna kienu jaduraw lill-Alla fuq din il-muntanja, imma intom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadura lill-Alla jinsab f'Ġerusalem. Għalilha Ġesu, hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw il-Missier, anqas f'Ġerusalem. Intom taduraw lil dak li ma tafux, aħna naduraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi sija, anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-Ispirtu u fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa Spirtu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-Ispirtu u fil-verità. Qaltlu il-mara, jiena naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu. Meta jiġi hu, kollox iħabbrilna. Għalilha Ġesu, jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Fil-ħin ġew id-dixxiepli tiegħu u staġbu jarawh jitkellem ma' mara, iżda ħadd minnhom ma staqsih xi trid jew għax qiegħed titkellem magħha. Il-mara ħallit il-ġarra hemmhekk, reġgħet daħlet il-belt u qalet lin-nies: Ejja waraw bniedem li qalli kull ma għamilt. Tgħid dan il-Messija? U n-nies ħarġu mill-belt u ġew ħdejh. Sa dan it-tant id-dixxiepli bdew jitolbuh u jgħidulu: Rabbi, kul, iżda hu għalilhom: Jien għandi ikel x'niekol li intom ma tafux bih. Id-dixxiepli għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin: Jaqgħu ġie xi ħadd u ġieblu x'jiekol? Għalilhom Ġesu: L-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' min batni u li nwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għall-ħsad? Imma araw x'ngħidilkom jien. Erfgħu għajnejkom u ħarsu ftit kif l-għalieqi bjadu għall-ħsad. Ġal-ħassad qiegħed jieħu ħlasu u jiġbor il-frott għall-ħajja ta' dejjem, biex min jiżra jifraħ u wkoll bħal min jaħsad. F'dan taraw kemm sewwa jingħad li wieħed jiżra u l-ieħor jaħsad. Jiena bagħtkom taħsdu dak li ma tħabattux għalih intom. Kienu oħrajn li tħabtu u intom tħalltu flokshom biex tgawdu il-frott tat-taħbit tagħhom. Kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara meta qaltilhom: Qalli kull ma għamilt. Tant li meta is-Sammaritani ġew ħdejh, bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u hu għatem jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emmnu minħabba kliemu u lill-mara qalula: Issa mhux għax għedtilna int qegħdin nemmnu, imma għax aħna wkoll smajnieh
u sirna nafu li dan tassewu is-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġi f'belt tas-Samarija u ovvjament dan iqanqal fija ħafna memorji sbieħ tal-art imqazza anki jekk bħalissa u hekk il-Lvant Nofsani huwa vampa nar, jew forsi biex inkun aktar preċiż, vampa mibeda, vendetta u bombi u missili u mewt, eccetera, eccetera, sfortunatament. L-ewwel darba li mort fis-Samarija, fil-belt ta' Nablus, illum hemm il-belt ta' Nablus, taħt l-Olja Garizim, illi tissemma anki f'dan il-Vanġelu. Konna morna mistiedna minn grupp ta' Samaritani. Believe it or not, is-Samaritani għadhom jeżistu sal-ġurnata tal-lum. Min kienu is-Samaritani fi żmien Ġesu? Kienu l-fdal tal-10 tribujiet tat-Tramuntana li flimkien kienu jagħmlu dik li tissejjaħ is-saltna ta' Iżrael b'differenza miż-żewġ tribujiet ta' Benjamin u Ġuda li kienu jagħmlu s-saltna ta' Ġuda. Wara Salamun is-saltna nfirdet. Dan fis-sena 722 il-belt kapitali tagħhom qabel Kristu. Inqerdet għal kollox u ħafna minnhom ittieħdu fl-eżilju u dħaltu mal-pagani. U l-ftit li ġew lura Samaritani bdew jissejħu, bdew jiġu meqjusa bħala pagani mill-Lut. Anki jekk sal-ġurnata tal-lum is-Samaritani ma' grupp ċkejken, forse 500 ruħ li għadhom jgħidu li huma il-fdal tas-Samaritani. Anki jekk sal-ġurnata tal-lum għadhom iżommu b'qaddisa l-ewwel 5 kotba tal-Iskritturi Lut, il-liġi ta' Mosè. U dawn għadhom ta' kull sena jissagrifikaw il-ħrief fuq l-Olja Gerizim għal-festa tal-Għid. U din kienet l-ewwel darba li jien personalment flimkien ma' sħabi studenti nistudjaw il-Bibja, ġejna mistiedna biex nagħmlu esperjenza ta' dawn is-Samaritani li jissagrifikaw il-ħaruf tal-Għid. Ovvjament il-professur li kien magħna patri tagħna tispjeganna s-sinifikat tar-rit, ovvjament li aħna norbtuh u mbagħad bħalma għamlu l-Evanġelisti mal-mewt ta' Ġesu. Ġejna mistiedna biex nagħmlu esperjenza ta' dawn is-Samaritani li jissagrifikaw il-ħaruf tal-Għid. Ovvjament il-professur li kien magħna patri tagħna tispjeganna s-sinifikat tar-rit, ovvjament li aħna norbtuh u mbagħad bħalma għamlu l-Evanġelisti mal-mewt ta' Ġesu.
Meta ngħaddu mis-Samarija u nieqfu fil-Knisja li fil-kripta tagħha għad hemm il-bir ta' Ġakob, u forsi xi ħadd minnkom kien miegħi jew ma' xi wieħed mill-patrijiet tagħna. Qabel ma nitilqu n-nies ngħidilhom issa ħudu boqq ilma mill-bir ta' Ġakob, b'tifkira tas-Samaritana, b'tifkira ta' dan id-diskors ta' id-dialogu sabiħ li Ġesu jagħmel mas-Samaritana. U t-tielet tifkira li ġiet f'moħħi dalgħodu xejn m'għandax taqsam mal-Iskrittura, u niftakar darba sakemm qed nistenna l-Pellegrini quddiem il-Knisja kien hemm ftit tfal Palestinjani u bdew jitolbuni l-karità, imma wieħed minnhom ma talabniex il-karità u gustajtu. Il għaliex bl-arbi qalli ixtrili Pepsi. U jixtrajtlu Pepsi bil-grocer. U għedkos Ġesu jwiet l-ilma li jaqtalax u dat tifel xkejken jena xtrajtlu fl-ixkum Pepsi. Is-sorijiet ta' Mater Teresa fil-kappelli tagħhom fej għandhom is-sagrament u jqazzu, kollha għandhom kurċifiss u taħtu hemm il-kelma I thirst, għandi laċ. Hija l-kelma illi Ġesu jgħid lis-Samaritana għatini nixrob, ovvjament għax kellu laċ. Interessanti illi Ġesu jerġa' jirrepeti dik il-kelma propju fuq is-salib fir-rakkont tal-Vanġelus tal-Passjoni skont San Ġwan. Meta Ġesu jgħid Sizio, għandi laċ. U naħseb jien dik għandi laċ ma tfissirx biss li Ġesu kellu ħalqu niexef ukoll. Imma ovvjament min studja dawn l-iskritturi skont San Ġwan dejjem jgħid illi b'dik il-kelma Ġesu qed juri laċ kbir illi kellu għall-irwieħ. Laċ kbir illi kellu għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Forsi anki laċ kbir illi kellu għall-imħabba tal-bnedmin. Għandi laċ għal fuq is-salib kien qed jagħti ħajtu għal fidwa tal-bnedmin. Laċ jurih dak lat sagrifikali estrem meta jingħata għalina biex isalvana. U forsi anki allura fid-dawl tas-salib ta' Ġesu, tal-kelma ta' Ġesu fuq is-salib, nistgħu nifhmu id-domanda li hu jagħmel lis-Samaritana. Għatini nixrob. Kellu qaċ kbir għal-fidi tagħha. Interessanti illi fil-Vanġelu skont San Ġwan ftit qabel l-Evanġelista jirrakkontanna il-laqa ta' Ġesu ma' Nikodemu bil-lejl. Ġesu jiltaqa biex ngħidlek mal-Ġudajiżmu uffiċjali, Nikodemu. U kważi kważi ħankun naqra goff jitqanżaħ biex jiftaħ il-qalb ta' Nikodemu, allura tal-lut ta' żmienu, biex iż-żerrija tal-fidi ikabruha fil-qalb tagħhom. Interessanti li wara il-laqa tiegħu mas-Samaritana, Ġesu jiltaqa' ma' fidi sħiħa ta' pagan bin uffiċjal tas-sultan illi talbu il-fejqan għal-ibnu. Forsi ma kienx ludi, imma b'fidi kbira jitolbu il-fejqan għall-ibnu li jirċevih minħabba il-fidi tiegħu. Propju fin-nofs isu sandwich, il-mili fin-nofs,
għandna dan id-dialogu mas-Samaritana fejn Ġesu iqanqal il-fidi, għandu laċ għal-fidi ta' dawk li per se kienu uliet il-liġi ta' Mosè, imma li mill-Ġudajiżmu uffiċjali kienu jitqisu bħala eretiċi u pagani. Tantu hekk illi f'diskors illi Ġesu jagħmel mal-kapijiet tal-Lut aktar il-qudiem fil-Vanġelu jgħiruh u jgħidulu int Samaritan, verament b'mod dispreġjattiv. Imma l-ftit momenti jew nikkonċentraw fuq Ġesu, fuq is-Samaritana u mbagħad fuq in-nies tal-belt. San Ġwan jirrakkonta tiġaħedni darbtejn, Ġesu għajjien bil-mixi, jaqbdu laċ, kien l-ofsinar, l-eqqel tax-xemx, u forsi għal San Ġwan l-isbaħ moment biex juri min kien. L-eqqel tax-xemx, l-aktar moment propizju biex jirrivela lilu nnifsu, biex juri min kien. U Ġesu jitlob li din il-mara Samaritana illi ġiet ittella l-ilma għalija u għal-dara, għatini nixrob, għalila Ġesu. Aħna nafu li il-mara tixxukja ruħha, imma Ġesu jwiet xi ħaġa li jmur lin mill-ilma frisk tal-bir ta' Ġakob, meqjus bożza matul is-sekli sal-ġurnata tal-lum. Kieku kont taf id-don tal-la u minu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int konti tolbu u jien natik il-maħaj. Araw kif Ġesu dan huwa pattern f'ħafna narrativi tal-Vanġelu ta' San Ġwan, pass wara l-ieħor jgħin lill-interlokutur tiegħu, f'dan il-każ din il-mara Samaritana, tibda tiftaħ qalba għal-fidi. Jien natik ilma, aktar il-qudim jgħid kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih laċ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bilaċ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Araw xi ġmiel. Ġesu jikxef minnu billi jgħid li huwa s-sors l-għajn tal-ilma illi kull min jixorbu verament jaqtalax. Imma l-mara ftit bdiet tifhmu u naħseb tħawdet xi ftit, kienet għadha ma qabditx li dak li kien qudiemu verament kien id-don ta' Alla. Kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob. Fil-fatt aħna nafu r-reazzjoni tagħha kien uman ħafna, għatini minn dan l-ilma, ħalli nifranka ġejja u sejra nimla l-ilma mill-bir. L-ewwel missila insomma ma laqtitx biex ngħidlek. Imma t-tieni tolqot ta' it-tieni missila iċċaqlaqa. X'in Ġesu jgħidilha mur sejjaħ lil ġewżek u erġa' ejja hawn. U meta hi tgħidlu m'għandix żewġi,
Ġesu kieku ngħidu bil-Malti, avolja mhux sewwa ngħidu għal Ġesu, jikxfilha wara insomma ngħiduha. Sewwa qed m'għandix żewġi, inti żżewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek, sewwa qed. Ġesu jaqrala ħajjita. Kważi kważi Ġesu anki bin-numru tal-irġiel li kellha 6, in-numru imperfett fl-Iskrittura, kważi kważi jikxef l-iskuntentizza eżistenzjali tagħha. Ġesu jikxef ħajjita. Jikxef li għal snin twal fitxet il-ferħ fi żwieġ u ma sabitux. U din hija l-missi laħa nkomplu bl-istess simbolizmu tal-gwerer, mhux simbolizmu sabiħ, imma s-sala ħareġ. Din hija propju dan huwa dak li jolqot lilha. Għaliex propju f'dak il-mument Ġesu jċaqla il-qalb tagħha. Għax inti qiegħed wieġeb, inti profeta, Sinjur, milli qiegħed nara. Inti profeta, Sinjur, milli qiegħed nara. U interessanti għaliex is-Samaritani ta' żmien Ġesu ankuma kellhom l-istennija għal-Messija. U interessanti illi dejjem stennewh bħala Messija profeta. Interessanti. Allora meta s-Samaritana Ġesu jolqotilha qalba u jikxef il-passat tagħha, l-iskuntentizza tagħha, hemmhekk tagħmel pass kbir fil-fidi tagħha. Il għaliex tgħidlu inti profeta, Sinjur, milli qiegħed nara. U għemnet li kien profeta tant illi ġabitlu quddiem għajnejh il-kwistjoni kbira li kien hemm bejn is-Samaritani u l-Lut. Il-Lut li kienu jqimu lil Alla fit-Tempju ta' Ġerusalem u s-Samaritani li kienu jqimu lil Alla fuq l-Olja Gariżin. Hawnhekk Ġesu jagħmel pass ieħor fir-rivelazzjoni tiegħu innifsu. Iva jgħid is-salvazzjoni ġejja mill-Lut fil-fatt, imma jistqar anzi tiġi sija, anzi issa hi meta dawk li jaduraw lill-Missier fl-Ispirtu u l-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa Spiritu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-Ispirtu u l-verità. Din il-kelma Spiritu, verità li juża Ġesu insibuha fl-introduzzjoni tal-Vanġelu skont San Ġwan. Meta l-Evanġelista jistqar li l-liġi ġiet permezz ta' Mosè, imma l-verità u l-grazzja, l-Ispirtu u l-verità ġew mill-Verb inkarnat. Il-mara forsi ma fehmitx dak li kien qed jgħid Ġesu. Ma Ġesu kien qed jgħidilha li millum il-qudiem minn din is-sija, anzi issa hi naduraw lill-Missier fl-Ispirtu u l-verità. Jiġifieri naduraw bil-qawwa tal-Ispirtu Santu moti lil min jemmen il-verità li huwa Kristu nnifsu li jurina minnu il-Missier. Forsi ma femitux nerġa' ngħid. Ma xi ħaġa oħra tqanqlet
fil-qalb tagħha. Meta tgħidlu jiena naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi hu kollox iħabbrilna. U mbagħad ir-rivelazzjoni solenni ta' nofsinhar. Jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek, kemm hi sabiħa. Jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Għandi l-għaġġ Ġesu kellu xewqa kbira għal-fidi tas-Samaritana li ssir rappreżentanta tal-bnedmin kollha fl-aħħar mill-aħħar. Għatini nixrob, għandi l-għaġġ. U fil-fatt, meta jaslu l-apostli jistaġbu li kien qed jitkellem ma' mara, kien tabu li Rabbi jitkellem waħdu ma' mara, ma' Ġesu ma kellux dawn il-problemi. Ma kellux dawn ir-restrizzjonijiet mentali u eżistenzjali. Staġbu. U meta offrowlu l-ikel, Ġesu jirrifjuta u jgħid l-ikel tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda ta' minn batni u li nwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. Hawnhekk. Dik il-kelma għandi l-għaġġ, għatini nixrob, hija żelu ta' Ġesu u għall-ikel tiegħu illi jagħmel ir-rieda tal-Missier, illi jqanqal il-fidi fil-qalb tal-bnedmin b'mod partikolari permezz tal-passjoni, tal-mewt u tal-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet. Meta San Ġwan fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu, u dan jiġi rrakkuntat anki mill-Evanġelisti l-oħra, jippurifika t-tempju, jitlifa fit-tempju biex tifmuni. L-apostli ftakru f'dik il-kelma tas-salmista li japplikaw għal Ġesu, iż-żelu, il-ħeġġa għal darek fnitni. Dan huwa l-għaġġ ta' Ġesu. Dan huwa żelu, dan huwa l-ikel ta' Ġesu li wassal fit-tmiem flotja tiegħu fuq is-salib fej verament f'dak il-mument iqanqal il-fidi, jingħata fuq is-salib biex iqanqal il-fidi biex kull min jemmen fih isalva. Kull min jemmen fih isalva. Pass pass jiftaħ il-qalb tas-Samaritana għal-fidi, jienu li qiegħed nitkellem miegħek, tant li din ma tħoss aktar illi għandha bżonn iġġorr l-ilma. Ħalli l-ġarra fejn il-bir xorbot l-ilma ħaj permezz tal-fidi tagħha. U dak illi esperjenzjat f'dak il-mument xandritu lil-nies tal-belt tagħha. Għalli kull ma għamilt. Għalli kull ma għamilt. U s-sabiħu illi l-kelma tagħha anqlet il-fidi. Tant illi meta s-Samaritani ġew ħdejn Ġesu, smajna l-San Ġwan jirrakkonta, dew jitu l-boħ biex jibqa' magħhom. U għatem jumejn. Din il-qrubija mal-persuna ta' Ġesu li jkunu viċin għal-kelma ta' Ġesu. U tant laqtithom il-kelma ta' Ġesu illi San Ġwan seta' jgħid ħafna emnu minħabba kliemu. U l-mara qalula, issa mhux għax qedtilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew
huwa s-Salvatur tad-dinja. U Vanġelu li jista' jdawwal anki l-ħajja tagħna ta' kuljum bħal kull Vanġelu, bħal kull kelma ta' Alla, bħal kull kelma ta' Ġesu. Anki lilna Ġesu jgħidilna għatini nixrob, għandi l-għaċ. Ġesu għandu għaċ għal-fidi tagħna, għandu għaċ għal-qalb miftuħa tagħna, li naċċettaw b'qalbna kollha, bl-imħabba, li nilqgħu il-kelma tiegħu. Għandu għaċ għal-fidi tagħna ma fuq kollox għandu għaċ għall-imħabba tagħna. Kważi kważi fuq livell uman nistgħu ngħidu għandu għaċ għall-apprezzament tagħna. Għandu għaċ li don kbir illi għamlilna meta jiġi moti għalina, għandu għaċ li għanna nilqawh, nemnu fih u nejxu fid-dawl ta' mħabtu. Jina ngħid li l-bniedem tal-lum ukoll għandu l-għaċ. Jekk Alla ħalaqna Ġenesi fuq iġbija s-sura tiegħu u hemm il-marka tiegħu fina, ma jistax ikun li ma jkunniex għaċ għaliha. Santu istim, ma nistriħux jekk ma nsibuhx, jekk ma nistriħux fih. Hemm dak l-għaċ kif kullum ngħidu mod sempliċi għaċ għall-ispiritwalità. Ma xi kultant dak l-ilma ħaj il-bniedem tal-lum jibdlu ma flix kun Pepsi. Fis-sens li nixorbu dak li ma jagħtix il-ħajja. Jew kif jgħidha b'mod solenni l-profeta Ġeremija, meta jakkuża l-poplu li tbiet minn Alla, tħaffru għalikom bjar li ma jżommux ilma u tbettu minni lajn tal-ilma ġieri, lajn tal-ilma ħaj. Xi kultant naqsam qalbi fil-veru sens tal-kelma kemm spiritwalitajiet alternattivi mhux dejjem pożittivi qed jinqdew bihom ħafna minn ħutna il għaliex għadhom marfux dak li kapaċi jagħti lil ħaj, dak li kapaċi jaqta' verament il-għaġġ tagħna. It-tielet u l-aħħar ħaġa, dal-Vanġelu jista' jdawwal anke l-ħajja tagħna, aħna l-grazzja tal-Alla nemmnu f'Ġesu, nġbarna biex nisimgħu il-kelma tiegħu. Għas-Samaritana gustajna, Ġesu jkellimna permezz tal-Vanġelu. Ma nistgħux ma nkunux missjonarji, ma nistgħux ma nkunux xhieda tiegħu. Ma nistgħux ma nkunux persuni li nuru lil ħutna li l-mulej verament jaqtanna l-għaġġ għall-ispirtu, li l-mulej verament kapaċi jatina ilma ħaj li wassal sal-ħajja ta' dejjem. Jalla l-karba ta' Ġesu għandi l-għaġġ tibqa' dejjem impressjonata fil-qalb tagħna.
wassalt natek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieħ, l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.